Fl-aħħar sigħat feġġew 6 każijiet oħra ta' coronavirus f'pajjiżna minn fost 1035 test biex it-total ta' persuni infettati f'Malta tela għal 399. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci spjegat li mis-6 każijiet il-ġodda 3 huma immigranti miċ-ċentru l-miftuħ ta' l-Flimkien. Żagħżugħ ta' 18-il sena li kien ġie mill-Bangladesh, raġel ta' 26 sena mill-Eritrea u żagħżugħ ta' 19-il sena mis-Senegal. Qegħdin nibqgħu għaddejjin bil-ħidma tagħna kemm min-naħa tal-Ministeru tagħna, mill-Ministeru responsabbli wkoll mill-reception centers imma anke wkoll min-naħa tar-Red Cross fejn qegħdin naraw dawk in-nies jekk kellhomx sintomi imma anke qegħdin nagħmlu dawn ir-random test u fosthom għamilna 20 oħra l-bieraħ minn dawn ħarġu dawn it-tlieta li huma pożittivi. Ir-raba' każ huwa student Malti ta' 21 sena li beda bis-sintomi fit-12 ta' April u li kien kuntatt ta' każ ieħor li riżulta fil-pożittiv aktar kmieni din il-ġimgħa. Ir-riżultat pożittiva Għawċija ta' 38 sena li tagħmel xogħol klerikali f'Lukanda. Hija bdiet bis-sintomi fit-13 ta' April u marret tax-xogħol sal-14 tax-xahar. Jidher li kellha biss kuntatt ma' persuna waħda fl-istess uffiċċju u l-post ġie diżinfettat. Każ ieħor pożittiv huwa ta' Malti ta' 60 sena li jaħdem bħala segretarju f'entità tal-Gvern li beda bdeni u ġie ħtaras fit-13 ta' April. Il-Professur Charmaine Gauci spjegat li minkejja li n-numri kienu baxxi fl-aħħar jiem dan ma jfissirx li wasal iż-żmien li jitneħħew jew jitnaqsu xi miżuri. Għalissa għadna qegħdin tilajn fil-kerv il fuq, allura hemmhekk aħna rridu nkunu żgur li aħna kwalinkwa miżura li nistgħu nieħdu tkun żgur miżura li tkun magħmula f'waqta li tkun evalwata kollha f'waqta li aħna ma jkollniex sitwazzjoni fejn aħna nibdew naraw iktar firxa. Allura s-sitwazzjoni bħalissija ta' ta' monitoraġġ, ta' strateġija ta' swabbing, ta' identifikazzjoni tan-nies li għandhom is-sintomi, ħalli jekk aħna nkun nistgħu niżolawhom u npoġġuhom f'kwarantina dawk in-nies li kienu f'kuntatt magħhom. Il-Professur Gauci fakret li b'kollaborazzjoni bejn il-Ministeru tas-Saħħa u l-Fondazzjoni Richmond twaqqaf il-helpline 1770 għal persuni li jkollhom bżonn appoġġ mentali. Mindu tnieda dan is-servizz 350 persuna ingħataw għajnuna meta ċemplu fuq dan in-numru. Il-Professur Gauci spjegat li ċemplu nies li qatt ma kienu jbatu b'ansjetà imma li issa qed ibatu biex jadattaw għas-sitwazzjoni. Kien hemm ukoll nies li kellhom l-ansjetà kontrollata imma reġgħu bdew bis-sintomi ta' ansjetà. Għaldaqstant appellat biex kull min iħoss li għandu bżonn l-għajnuna ifittixha u jagħmel użu minn dan is-servizz li qed jingħata 24 siegħa kuljum. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.